Tina ħajjita kienet qattaw titlob quddiem il-kurċifiss kif qed tara fil-kwadru. U mid-dera kienet tara l-anġli u xbien. Għaliex ġilor? Fuqara, hemm l-anġli impeddi. U lele ħassa ġilor dak għamlu l-pittur biex iżejjen il-kwadru xkull waħda. Stenna ħaniktab għax dal-punt importanti. Iżgur l-importanti l-ħajja ta' Santa Svetlana dik hi talb il-ħin kollu quddiem il-kurċifiss. Mixin fil-kitba tal-ħajja tagħha, mixin. Naħseb illi se jkollna dram veru sabiħ. Ħalli bidejja, Piet, ħalli bidejja. L-importanti li tgħidli kull ma taf fuq il-ħajja tagħha. Iva, eżatt, isma' waqt il-provi xi ħaġa tal-ikel ikun hemm mhux ġilor. La hemmint ikun hemm żgur. Dik l-aqwa. Iva, mela, u hi fil-għaxija qabel torqod kienet qatta dik li sbaħ nofsija għall-kub tiegħha quddiem il-kurċifiss mitlufa minn sensija. Dik nagħmel nisbaħ xejn għamilna jien. Ħalli fidejja, ħalli fidejja. Il-final hekk naħseb il-ħajja. Leħnek mis-sema sejjaħt li mulejja biex niġi għandek ħanejxu flimkien. Joes, teħna għalli jibqa jidwif widnejk, esma minni. U mela l-klim vojt xi darba beda jidwif widnej xaħat. Għallek mill-klim vojt, Joes, iħab najt tal-żaren, tal-bombardu. Il-sieħ darba l-dejjem esu għatma kien jeżistin, esma minni. U kamili l-insejdu l-żaren tal-bombardu. Kienet ħaġa kbira għalija li fittex tal-għada u ma ġiex iżjed. Meta kont naraħ taf kemm kont mdejja, taf xi dwejja kienu jaqbduni quddiem wiċċi, meta kont nagħlilu qed tara n-novizzi. Il-novizzi għajjen ta' storijiet ċandhom x'jasmu ġu. Dilli l-għu nsemmilek is-storja. Għax l-ewwel ftitinu rajtek ħares mit-tieqa u qiegħda tajta n-novizzi li hemm storijiet ta' faċċata tagħna u. Il-novizzi huma mew ġudizzju fernu ġenna. U x'jafek, issa isba' ħassa toqgħod tikkomplika l-affarijiet bħal Patriġi Lormint, femni x'inhi tan-novizzi għax ma nixtifmek. Ġeħna jintfra fil-konventi. Il-novizzi kienu jiġu jew għadhom jiġu qoddim għajnejja kienu jfakkruni. B'saren meta kien joqgħod jaħdem it-twiebel, qed tifhem dawn jiġu novizzi. Iġri telaq li telaq għamil sewwa li telaq. Iġri telaq, x'jiġifieri iġri telaq ġus, inti mhux tinġabar ritt, mhux tinġabar ritt. Tinġabar ritt int. Milli ma nistax nifrak kultant lilek, milli ma nistax nifmek. Għax kieku ngħid li mela dikinhar li waqa' dak ix-xriek fuq moħħi, kieku flok ix-xriek fejn naf jien waqa' trafu tan-nofs, kieku taf x'naf ngħid jien li xarej kieku li hemm fuq ara. Mhux minnek naqas li m'intix hemm fuq, taf għax dak li għamilt il-Patri Gwardjan kien miżakilek hemm fuq. Ja ħassa ġuż donna jienu int ma niftemux, in-natura żajnitna b'xi ħaġa li ma naqblux jienu int. Għaliex? Għax jien mhux qiegħed ngħid għal hemm fuq li qed tajt int, l-hemm fuq tiegħi huwa hemm fuq. Mara, ġus, hemm fuq. La fuq jgħat tajtin taħt is-sodda jaħbad ta'. Jaħasna ġus, hemm fuq waħdej il-fundatur. Ħdej il-fundatur tiegħi. Ma jimpurtax zeblaħni ġus. Zeblaħni kif trid tagħmel li trid. Ma jiena ma jimpurtax. Jien għadek ma tafx xi tħoss int. X'inħoss kull darba li nkun irid niġi il-naraka hawnhekk. Inħossni isni vojt waħdi. Qed tifhimni ġus. Nisma, m'għandekx għalfejn tkun vojta. La intuqqas rasek m'għandek tkun vojta, għalija tista' tħallija vojta. Kif dejjem kienet rasek, int ma nafx li jiena naf noqsib dejjem f'nifsi m'għandix xi tifla żgħira. Huwa ġus propju għalhekk jien għax naf li inti m'għandekx tifla żgħira. Ma kien ħasra sarem baqgħod dik ir-rankatura ta' Romeo li kien għax kieku ġiġa miż-żewġin u intom u m'għandekx fuq dik l-iskaffa. Int min qallek li jinsa nibqa' fuq l-iskaffa? Kif ġus? Jaqaw, ġu, jaqaw, hemm xi ħadd ieħor ġus. X'jaqaw, jekk m'għandix naħrab lill-irġieli inta. Leġejna fid-diskorsi, ħanajt. Għandli ġus, għandli. Aħħar tħajjar għalija. Jaqaw, ġus, għandara. ċensu d-dolċiri. ċens. Kelma waħda bleb biex jagħmilni martu. U inti x'għatlu, ġus, x'għatlu? Ma tajtux balla. U dak, x'għafek għatlu demonju, ma tlux lew. ċensu d-dolċiri, ħobb jirreċta. U għatturu, u mur
jirrex ta' kappillan. Sawa, allora, Sessuali ta' kappillan, konna ta' u jiena ħieħa ngħidlek ta' jiena teatri, ngħidlek l-impura verità, ma nġerħux nistgħu nkunu. Teatri arti, ġus, arti, xem misbaħ mill-arti. U ma fejn għafin, dolċir, hija sema infittxija ħafna. U ma zaħlerwa sinjur, gustus, iwa la' s-60 u s-sebajn, imma għadu pulit, għadu fuq għatijaw. Għalix għattajt li ġur fjahazza. Għax, ma nafx, għax għandilek, ma nħabbux il-teatri, Ma daqsek ġuż billi ma tħobx il-teatri li nċkur għada, immu jħobbu, u la jħobbu u għandek kompli miegħu. Titilfux ġuż, titilfux isma' minni. Jiena ħares, għandek raġuni li kultant li tara li xejtan u demonju għax jien moħni biss fil-ċaħda u fil-ġabra ġuż. Fil-ġabra iva, imma fil-ċaħda le, ta' għax mirraw li powli fija metru, ma ħanejġ bil-ġadasek minna, u ti fej taħseb li ġew dak il-pasti u dak il-suflejiet. Ix-xafe, mela lek kienet tajba mux ħażin, mela xogħol ċelsu. Ġuż, titilfux ġuż, titilfux. Għaddi, Patrik Gwardjan, għara kif kollox għandu f'postu Fredu. Rose, hej, Alla jbirek, Et taraw, veru li ġlormu għandu ħafna difetti kif wara kollox għanna il-kol kemm aħna mal-inqas obbedjenti għamil biċċa xogħol tas-sew sabiħa. Patrik Gwardjan, mhux vana glorja sanajlek imma jekk għandek tagħti proset li xi ħadd, lejli tittieħa xina tsettajtu hawn ġew. Ċiġifieri? Iġifieri trittajt li mhux l-ormu għamlu da xogħol. Iġifieri allura ġlormu l-ormu tiegħi ma bdiex. Ġilormu jibżan kif il-ġnien f'xemx tiżreċ aħseb u wara u ġew. Imma dik miskuża, ta' xaffariet huma dora. Hekk. L-ormu tiegħi jisma' qisha xi jani ħelwa tal-Peter Ross. M'għamel xejn jiġifieri dan. Għamel. Għall-inqas, serrat li ras. Iġifieri jenek xi ftit u x'għamilx kollox waħdu ma l-inqas jenek u xejn. Għamel. Korreġa, għamel biex jitlef xi roħta xi wieħed għali imma. X'jiġifieri Patrik Uku, spjega ruħek daqsxejn. Mela x'qed jagħmel dan? Jux mhux qed jagħmel waħħal frasu illi jrid jikteb il-ħajja ta' Santa Svetlana. Dik ma noħdix bil-kbira x'pupull għandek tkun taf. Illi ġlormu l-ħobbi mitti dejħal kollox. Kollox ħobb jesperimenta, imiġi dejja ħażina kieku ma ngħid jiena dan jikteb hekk il-ħajja ta' Santa Svetlana kif. Min insibu f'xejn ħasra Patrik Gwardjan f'xejn, la fil-kor, la fil-qniepel, la fix-xema fuq il-maġġur f'xejn mu qed insibu. Il-ħin kollu fejn tara imdawwar b'qaqgħod patrijiet jispjegalhom il-valur tal-ktieb li jrid jippubblika fuq il-qaddisa. Jippubblika ktieb. Mela xi. Ġifieri jippubblika. Hekk irid jagħmel. Mela ma jafx li aħna marbutin b'ħafna regolamenti u ma nistgħux nagħmlu affarijiet bħal daw jekk ma jkollniex il-kunsens tas-superjuri ta' x'affarijiet huma. Jippubblika ktieb li jikteb l-istorja fejn ma jfijiex bħal eżerċizzju, ma jimpurtax, imma li jippubblika le, ma nittollerajiex. Imbagħad intant ktieb, hawn tant affarijiet ktieb. U bejnietna Patrik Gwardjan ta' la qegħdin jiena ma jimpurtax. Ma tantx għandu xi pinna tajba ta'. Le, popul, taf. Kritika bħal din jiena ma nittollerajiex, din hija nuqqas ta' karità. Jiena naħseb li għandu pinna tajba bħal ta' ħaddieħor. Ma jiena. Ifimni, jiena mhux biex ibbaxxieh, imma kieku jikteb xi sunet poetiku dwar il-patrun tagħna. Effettivament, il-festa tal-patrun ma tantx baqara wis biex tasal. Mhux vera. Ikun sabiħ jikteb sunet iva u naqraw waqt il-qudiesa. Sunet poetiku u jekk ikun ta' ċertu livell, nimmużika ħolujien. Isbaħ. Kanzunetta mużikali fuq il-patrun, u nkantaħ bil-kor, inkant minna platti. Inkantaw, ma jina fimni. Jina nħu gost dal-affarijiet anka n-nis ġu l-knise jisimawna nkantaw, ek flimkien. Nkunu għedin għamlu gwadan spirituali, għed tifim, ma barra l-gwadan spirituali importanti jkonna ta' xej gwadan materjali. Ħarist leħ dan is-saqaf swinna kemm xa flus mhux ħażin Patrik Gwardjan. Darbtejn kellna nsew. U nirringrazzjaw il-ħanin għal. Qed naħseb, popullat min jaf li kieku ta' fin jiġu biex jaraw xi ħaġa hekk sabiħa kif qed naħseb jien. Xi dram fatt wieħed fuq Santa Svetlana sabiħa, U tuħossib kollox reliġjuż. Eżatt, tuħossib kollox. Kif? Isku dram reliġjuż. Dram reliġjuż li derriġi inti, jieħdu sem il-patri tal-konvent kollha.
għax hekk ma jkunx reliġjuż ma nistgħux nagħmluh, mhux hekk? U tieħu ħsieb kollox intu nagħmlu suċċessuna. Ġifieri f'każ ta' realizzazzjoni dan il-proġett jaqa' fuqi. Mhux f'każ ta' realizzazzjoni, ejja nirrealizzawh, m'hemmx problemi. Ara ċilormu kif qatt inġa beda jikteb issa xi ħaġa dwar il-ħajja jafa. Inti teħdaq qatid mhix minflok ikun romanz dan, ikun dram. Tiddramatizzah, tibda tagħmel il-provi u mbagħad nuruh lill-pubbliku. Proset, l-idea tajba pupul. Oġobni bħal moġobni l-mod kif irranġajt din iċ-ċella. U ħanħalli dawn biex meta jiġi Fredu jgħidlek grazzi personalment. Proset pupul, dram reliġjuż, Iva. Proset, fidejk, ċietala ma saqajja u tela. U jiena aħma naf li għamil teatrini f'ħajti. Ifu jiena liġ nidħol għalihom, ma jiena liġ nidħol għalihom. Ġifieri dan sa jaqa' kollox fuq. Mela allura f'każ li tal-proġett tal-Gwardjan jirnexxi iseħħ il-pressjoni tilħaq l-ogħla livell. U x'jiena ngħid ma staffina. Jekk reġit Lucy ara daħalli li xawtab, għax m'għandix għamtinta. Ġus bil-mod. Lucy naġamet lufa. Jekk ġiti daħħalaw ħankellim. Daħalli li għaw fil-ċina. Għamela fej, fil-salot ma għedin jgħalaw il-madrub fejn il-daħħala. Waw, daħħala. U għanke meta jispiċċaw ta' għaw ġew li bqan daħħala, għax aħjar ndaħħal kazzola frasa billi ndaħħal xi ġora sa jiswa iktar minna. Ara, jien għandi bżonn noħroġ. Ara, dal-waqt nerġa' niġi, ara ma tħallili li xaw, fim? Morġu. Kal ma tħallili li xaw. Ma jinax kelli kun dar il-kwit kollu. Int biss tkun il-feliċità tiegħi. Int biss illi saġi moħra kalla jrid tarġa' tkun fuqi. Ħalli torini iċ-ċaħda li rrid ngħaddi minnha. Iva, int biss, għax id-dinja ma fiha xejn. Id-dinja kollha għabra u trab. Iva, trab. Trab bħal manna bħalissa fis-salot peress qegħdin jaqrawna l-madum. Trab kullu kien. Id-dinja tittoqgħod attenta x'ma fiha l-ebda gost xittik. Aħseb wara oħtok kemm fiha gost. M'għandix daqqa ta' din il-pala ta' għaliex? Għax m'għandix qal u għax inħobbok. Iktar ma nitlob għalik, iktar tifferoċi għed. Taf xirridek Fred? Għajdi luz. Jina rrid li int titlob imħabti. Veru Fred li qegħdin jgħidu li se terġa' tmur lura lejn il-kunvent ta' raba darba? Iva. Veru? Iva veru. Hemm se nerġa' mmur, hemm ninġabar hemmhekk. U hemmhekk inħossni iktar aħjar, inħossi li l-kuxjenza dejjem qiegħda tajjat li biex immur hemm għax ma tħallinix kwiet. Dejjem timbixni, dejjem tiġri warajja, dejjem tiffittani. Issa jirt. Issa jienu. Bid-differenza illi lila lill-kuxjenza tagħti kasa u titbiss minha u lili tiskartani u dabbar rasek lejn il-konvent, Insomma, jiena ġejt hawnhekk nistiednek biex immorru nilagħbu logħba tennis street, tiġi? Le, ikun dnub jekk il-ħin liberu li għandi ma nużax għal-meditazzjoni. Le, żgur le. Fred! Ċus. Barra l-bibta barra, Patri, għalli kelma. Ejwa, żgur ma txi risposta Patri Gwardjan, skużani, skużani naqra luz, issa niġi dal-waqt inkompli magħkom. Staj taħtlu li qed jitkellem man-nies taf li hum dispost. Anki li l-ek sajtitlek ek, mux battu daħħaltek għaw ġew meta tirid insajjar u l-ħija għallieta. Għajt ma tistax tarani bajnek ux veru. Anki l-bira, inti kont tixtri minn ċensu d-dolċiru, għamil stabiru ħef ta' parsi ma rajtnix. Laqs li kont sa' nikollok li kellax kull wahda? Nikkoreġik, mux li kelli, imma li għandi. Għax ma nafx kemm se tħu pjaċir meta ngħidlek li l-ħanut ta' ċensu d-dolċir se jkun proprjetà tiegħi, Sinjorina Lanzit. Għaliex li se tixxi l-ħanut minn ċensu d-dolċir?
Mhux se nixtri l-ħanut minn ċensu d-dorċir, ma se nieħu lil ċensu bil-ħanut kollox. Għandi darba mhux wieħed tat-twibet tal-apim ħabti, imma proprjetarju tad-dolċerija u attur tal-palk, lus. Artist ukoll? Ukoll. Però li kont minnek ġus, doqgħod attenta ħafna. Ma mhux dan ċensu d-dolċirin serta wieħed minn dawk illi ir-rabta jippreferi illi tkun ċof u mhux issikkata. Ġus, darba jirġejt risposta għalik. Tabini għara bib jistendik biex ikelbek, ċensu d-dorċir. Smajta tfaqqa, lus, hemm ċensu d-dorċir iridni. Tafx qed ingħid sur Fred, il-kull 4 jiem li l-oħtok jimtila wieħed. U inti ma tixtaq bil-ħabti hux, għax kieku daqsa nkun ferħana jekk mhux aktar. Però Fred, dibis ngħidlek, jekk qed taħseb illi fħal ħemda inti sa tgħix bi kwietek sejjer żball għax int qatt min tista' tgħix bi kwietek għax minni min tista' teħles. Lus. Le, mhux sewwa, le, mhux sewwa. Dak kif sebtru hekk hawn, indaqs kemm titwaħħal ġilu. Mel-inta u popur sibtek Fredu, imma jekk nara ħajja. Najdu għax inqatt ma naf li tħall fil-kċinek mhux għall-bżonn. Tajdul, ġar, nistakka nafjar. Patrevons, qed ixerri da, li ntħalltu fil-kċina. Ħattlu l-ikel u tajtu l-patripiet biex inħallas tal-obbligazzjoni. Obbligazzjoni. Mhux obbligazzjoni Tal-li qed jikkoreġi l-ortografija fil-ħajja li qed nikteb ta' Santa Svetlana. U ġejta għax lilek sibtek Fredu. Anzi ma sibx ruħek fil-ħamrija tal-ġnien tal-konvent. Popol, taf fejn nista' nsibu għax fil-kċina mhuwiex. Popol. Aw, xitri ġilu, maw. Importat wassalni biċċa. Wassak biċċa. Għalix? Max nibża ftit. Tibsa. Ġifiri bieġġejta ma twaħħax. U biex tbullura qiegħed tibsa, u xejn. Sinjora Firli, meta ġejta u kont mitlu fussa ġejt flok. Ġejt flok. U inti bisku flok, taf, meta tkun mifxolu u mwerwer hemm biss. Imqansa t-taraġ. Sa tark it-taraġ. U għat li konu sejrin irrit ngħidlek dwar twebbila ġdida, drammatika, traġedjali. Jaqaw. Issa ngħidlek fit-taraġ. Emxi. Importat għaddi qabli. Għaddi qabli, għax la sawaslek qed tibża nimxi quddiem. Pjaċir żgħir. Imxi ġilu, imxi. Imma dawn ħwejjeġ tal-meravilja. Imma nistax nifhem, imma jekku kellu jiġi għaw f'nofsinhar, meta jiena kont mort nara daqsxejn il-familja, u issa tlieta kif għadu ma wasalx. Nittama li ma ġralu xejn. Kieku kien xi ras kbira, Patrik Gwardjan, tis-sogra tajt li qabduh bostaġġ. Il-biża tiegħek ġilol fl-assurdità twaqqaf lilek. Xejn, kif tissemma l-kelma biża? Stejjer ġodda ġilol. Rispett! Nista' nara ftit rispett! Ekku Gwardjan, rispett. Rispett lejn ħutna, rispett lejn anfusna, rispett lejn l-autorità u inqas ifandar, Petru! Mużgur niġi għamlu Gwardjan, jekk ngħidilkom illi qiegħed niekol naqar mingħajr rabtiet ta' xejn. Ma importax. Anzi r-rimarki li se tagħtuli noħodhom bi spiritu nisrani korruzzjoni mimmi. Korrezzjoni. Eżattament. Korrezzjoni mimmi qiegħed jiftaħli u jurini it-triq taċ-ċata. Però nitlobkom emmuni kuti illi qed nikunu naqar mingħajr rabti. U wara ma tmorrux taħsbu lira milli ġie mħasseb fuq ħuna Fredu daqskemm intom tafu. Senju, għamel nuħut Iqaf! Neħħi ħarstek minn fuq is-saqaf. Tħares lej is-saqaf, Pet. Tajlix li qed tibżaw kol? Għandu raġun. Għal darba waħda jien se nilbes il-libsa tad-djufija ta' ċlormu u se nilbsa wkoll
għall-inqas dan il-każ partikolari u nitolbok jekk jogħġbok meta titlob tħares aktar lejn is-saqaf ftakar xi spiża kellna l-aħħar darba. Min jaf kieku murċirja leħina? Ara, min jaf kieku mandbur kienu toqgħod kwiku tikkalma. Irridek taqgħu dal-ġiriet, hemm bżonn tikkalma, hemm bżonn tikkalma. Aħol jien ammetti li biex iżżomm kalm sitwazzjoni bħal din trid sforz sopranaturalissimu. Stennew ftit. Tgħid li qalbi dak li ġara. ġadda minn Lucy. Lucy. Alla, ħares! U għaddi sin patati. Il-Patri Gwardjan, anke jent tissemmi dawn il-ħwejn. Iva, għandek raġuna fil-li ma rridx imbeżżak. Ma xkont se tajt fuq Lucy x'waħda li. Għax dik baqgħet imġenna l-waraħ, Patri Gwardjan. U kemm ilu għan toħtu ma tgħaddix ġurnata li ma tmurx timxu u tħajru għal ħwejjeġ ta' dnub. Se jkolli nikkorreġi. Affirli imma se jkolli nikkorreġi. Għall-informazzjoni tagħkom il-koll u għall-ħsieb ta' Fredu illi din Lucy tibqa' tifrekwenta d-dar ta' oħtu għax hu jemmen u jiena naqbel miegħu. Illi sakemm dik it-tfajla tibqa' tifrekwenta d-dar ta' oħtu, allura Fredu U jkun qiegħed jagħmel missjoni magħha u jkun qiegħed jibeda minn ċertu okkażjonijiet. Il-bot mid-dnub. Le, ma nibdewx niġġudikaw ġl-ormu, ma naqbżux għal konklużjoni affrettati. Jiena nippreferi li ngħid bħalma qal Pietru il-bot mill-okkażjoni. Il-ħin għaddej u sa nibqgħu u ma nagħmlu xejn. Forsi bil-qiegħda u toqgħodx iżjed turi dan in-nuqqas ta' kalma. Iva, Gwardjan, immissa wasaħen it-te. U għalek bit-te issa xkull waħda uħ it-te għadir. Il-paċi magħhom. Fantasma, wasal. Ara tmissuni. Għax għandi l-imsiemen. X'waħda di? Mem l-imsiemen. Mill-ewwel għat tiġralu xi ħaġa jien. Aħjar. Poġġi bil-qiegħda. Għalek li poġġi bil-għawden, tasaqx lejna. Forsi aħjar hekk inċemplu li t-tabib tinlaf kull xi Tabib għalfej, tabib, Patri Gwardjan. L-imsiemen f'sittere. Ma msiemen mux li għattaħseb. Jienu ċej fit-triq sawa kienem pakket fl-art. Ġbartu u kienem imsiemen ta' riq. Għaddajot tal-kuvent, fajtu f'hobbi u faqali u xardu biħaj kollha. Idħol bisla, t-porta miftuħa. Ħallek l-porta miftuħa mħabbar ħadim għaddaħni nuħed. Ver nistajt għamiltek, imma ngħidlek issew ma xtaqx ikun arroganti. U lanqas xtaqt li il-ħaddiema li għandek jagħmlu lek ix-xort wamma ta' barra jieħdu li ħażina ta' ċensu d-dulċir. U veru dolċir ta' poġġi bil, ħana minnek kikrate. U toqgħodx titħabax kull waħda. Kemm nagħmilek sokkor bil? Insomma, tagħmilix iktar minn 4 kuċċarini għax ngħidlek issew ma tantx inħobba ħelu. Ħelu ma ħelu. X'għandġo? Ta' kemm għandkom xogħol ta' ħelu. Xogħol ma nistgħux inlaħqu miegħu. Inti taf x'kellna llum, taf x'kellna naħdmu llum. Ħarajlek. Kellna xogħol għal 5 magħmulijiet, 6 birthday parties u 3 tiġijiet ta' barra xogħol li konna ta' kuljum pasti, kannoli, tal-qasel insomma. Meta semmet tiġijiet biz, minni qalbi tibda tħabbat, issa nar ta' zibel maħruf. Ara, illum uqgħod kollha maħna ta' Tassew, u l-qod titħabat. Insomma, ma rridx immur kontra xewqa tiegħek jiena. Ara, dana ġibtu għal wara l-ikel. Dana speċjalità ta' ħaddiema tiegħi. Sabiet, grazzi ta' grazzi. Hok, diġà ġimma nerġa' tela issa. Għax issa moħħom istriqu, issa ferħan ħafna meta jaflina qed nimxi il-qoddiemu għall-istat tiegħi ma tafx. U jien mhux inqas minnek għax għandi 700 sena sakemm jasal dak il-jum li ngħidu s-Sinjor Si. U jienu kollu xejn inqas minnek ta' meta niftakar fil-ġurnata li waslet fuqna, minni kolli għabtit naqbad il-platti u nibda fajjar blijom bl-addot biex nesprimi l-imqabba li għaddi l-qalbi għalik biz. Ġifieri kellek neoħra rajjes qabli u xejn.
L-aħħar wieħed li kellek kien idoqbax fil-banda tal-fuflu. Tal-buflu. U tal-buflu, iva, għaliex kultant il-konsonanti jitħawdu li jien. Iġifieri għandek xeħta kulturali mhux ħażin Mux dak l-imħarba tem ta' Ara, ma nħux gost nisimak tindirizza nista kultura b'dan il-mod, anzi jgħidirli illi l-Rusa għanda tiħu gost b'dawk id-delizzi kollha illi kollu ir-raġel futur tagħha. Ġifri għallura, inti taħseb li tħogos bija kiena dan il-rex. Għandek id-don tal-intelligenza, tifhem kollox mal-ewwel. Ġifri f'kelma waħda inti tixtenni li l-istraptura. Attriċi, waħda li taraf tieħu mill-benna teatrali, waħda li tgħixu waqtiet fantastiċi ta' ġrajiet moderni, li bihom tpaxxi u fl-istess ħin titpaxxa. Minnek irrid nagħmel mara kolta, mara mhux biss imsejna bl-arti mużikali, imma wkoll Bisejt, għat il-ħossab, l-qalbi, bisejt fins. Bisejt. Skont se nitlef, xkien sejt l-lifni ħasra, zaret għat-twibek. Skont se nitlef minn ġaħad it-tonalità, nistħajnek li zbittejna. Xkien sejt l-lifni ħasra, zaret għat-twibek. Minni qalbi għet inħossab għal-issa Vince, li għet inħossab toħroġ minn qalbi. Toħroġ tinġerra fit-toroq ta' taslima. Is-serreb, lawnu lem. U bat meta tieqaf, tiġijaw. U tistenna lili. Maħaris ħan il-gitar. Jina għatma konta triċi ta' fi ġifiri, marreċ ta' Ġenju, intwilit ta' triċi, għandek kemtek niprofa issa. Stħajtek waħda mill-istaf ta' Hollywood. Imma xina nistħida. Tistħidu l-talent li għandek, min jaf kemm min jixtieq li għandu il-kwalitajiet li għandek in. Ġew. Imma naħseb lilek tħobbok wis, tħobbok wis. Ek naħseb rajjel, tidher għal-menu. Tħobbok, isma forsi ma ddunajt. Din ħabta qiegħda timxi b'dik iż-żegliga, dik il-mixja, dik issa żażlita kemm era li taqgħet biha. Għalija, proset. Isma x'konna qegħdin ngħidu għax insejt. Min għalija fuq il-festin ta' Patrick Guardian. Dik. Jekk min istejja żball, smajtek issemmi li ilu xi 20 sena li ħaq qudiesa. Għax għandek kont taf ċersi li jiena kien waqaxrik fuq olqi u minn dak il-ansallum il-memorja ċejja u sejra. Ejwa, mela, konna se nagħmlu l-festin, sewwa, imma ta' fint li aħna ngħixu fiċ-ċaħda u fil-karità u fil-povertà, u allura ma konna se nagħmlu xejn. Però mbagħad fuq insistenza ta' Patripiet inkarigaw lili biex nieħoħseb nivvinta xi ħaġa. Sewwa, ir-rispett għandu jkun. Ejwa, dan kolli għandu jkun. Imma tentalfi qed tħabber rasek. Ejwa. Ara, ħalli fidejja għajdli għal-meta u naħsib kollox jieta. Nagħmellek daqsxejn ta' kejk. Ejwa, speċjalità kif jafu jaħdmu n-nies tiegħi. U nagħtihulkom bħala rigal. Grazzi. U mhux biss, imma noħdilkom ħsieb ix-xorb, is-sandwiches, il-pastizzi. Stazzanzi. U minn kollox. Għażli fuq iż-żwieq. U anke taħtom, timpawż żebboċ mimli. Bħalissa U xampanja u nispiċċaw bil-ġelati wkoll. Bħalissa jagħmlu l-mejda Maltija. Kwalunkwa ħaġa li jirrikjedi il-parti. Ejwa, esma, kważi għat nistħi inventaw daw l-affarijiet. Għallek mill-mistħija skol waħda. Esma, għalija ħaġa zaħira di, fra. Umbat wara kollox, ent mux tħoda rosa tijaj. Mem xej mitlubu ġvija. Umbat erbat jem uħra kwa wieħed ta' ġewwa. Ejwa, ġeġabdet. ħaġa waħda rrit mill-għandek, fra. Għajdli għal-meta u kemm sa tkunu patrijiet? Għal-meta il-ħamis tal-ġimgħa d-dieħla, sewwa, patrijiet qegħdin 12, bija jiġu 13, u batem patrijiet dak taħsiblu doppju. U l-minnefa! Għatlek wis, għale, mux għatli wis. Kelli najt l-ħaddima biex iżidu il-ħelu għal-tiċi ħaralada u ħarġ li minn rasi. Morċel, nintaqaw ċel, kopli. Kos uħti edha tajba u da se ġiba għall-aħjar tal-festi.
Luz, Kont qed taħseb fuq iqa. biex ngħidlek veru kont qed naħseb fuq ftit ilu ta' kont qed taħseb kif qiegħda tqatta fil-għaxijiet meta ma tkunx għal toħti. Nispera illi d-daw ta' qamar minn tix tippreferi mid-daw ta' xemxe. Fred, id-daw tal-qamar madux aktar romantiku għalli. Ma nagħmlux mod illi tajta għadlam ċappawx. Marriċna, Fred, la bid-daw tal-qamar u laqqas bid-daw tax-xemx. Mela. Xejn madu interessa. Ta' xkien, Luz? Minn mindu tlaqt lejn il-konvent ta' raba darba, id-dinja ma diċ tinteressa. Iva, Id-dinja li saret bla forma. Eh. ċatta, Fred. Biddu tlaqtien, Luz. Minn mindu ma rajċ aktar dak il-wiċ tiegħek. Qalbi waqfet, Fred. Mela bħal maġra l-gwardjan tiegħu wkoll wafqet imma meta reġara li l-kunvent. Intant, Luz, issa fej sejra minn għallu. Ta' fej sejra? Le, għajd li tinsaqsiku. Lejn il-barakka ta' fuq. Il-barakka. Il-barakka sejra. Ejn sejra. Minn hawn dritt lejn il-barakka لا ta' لا لا fuq. لوز Ara لا nista' لوز لا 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 لوز لوز استنيني لوز استنيني دي مور وما عملتش بيتها Bit, qed ngħidlek it-twerwieq qabadni 15 ilu. Meta kont il-knisja qiegħed titkellem magħha u f'daqqa waħda terqed tiġri l-barra waqt li sejra l-barakka ta' fuq. Dak il-ħin moħħ ta' fiex ħaseb illi se tagħmel suwiċidju, il-bard jaqbadni niftakar il-bard. Għandek tajt Fred, aħna jekk ma jkunx ġilor u jtina xi aħbarijiet ma nkunu nafu xejn hawnhekk. Għandek tajt Lucy baqgħet tħobbok kważi kważi daqskemm jien inħobb lil żaqi. Veru. Voldiri kien se jsir każ bħal dak, u aħna ma nafu xejn. Allura Fred, kif irnexxielek dak li sa minħal it-telfin? Kif wasalt fil-waqt? Ma tax wasalt fil-waqt għax jiradhom sakemm wasalt il-barakka ta' fuq, għax mela b'tal-linja rrid immuru. Mela. Fortunat illi Lucy damet tomoda, damet taħsibha biex tintela. Mela kemm se jeżbal Pit. Xiex Meta mordin kienet ġiġa telqet. Xwaħda dik kienet ġantelqet u baqgħet ħajja. Allura kif baqgħet ħajja Fred? Għajt kif? Għax it-telqa tagħha ma kienitx bil-barakka l-isfel. Mela? Imma t-telqa tagħha kienet fuq bank, f'ħoġor żvediż, feħ daqsi u daqsek. Qed tifhem issa? Iva, issa nifmek umbagħad. Umbat xi tagħmel. Umbat għamilt il-kuraġġ għax xi ħaġa l-fundatur tagħna u mort. Tħalt f'nofshom fritta minn mija Fred. Lilu tħaqtlu naqra hekk u li perswadejta u ħatta li l-karozza tagħha. U bati waslet nisa tarf ir-raħat. Qed tagħmel missjoni kbira Fred ma dik il-kbir. Permettili sekunda. Kompli. Titimur xaqad naqdik xaqad jajjel. Xejn ħaġa żgħira. Fej, ċinkillaw. Ekku. Għaltlu bidja. Proset għalik. Grazie, Fred. Proset għalik, Pit. Joġbok? Ta' skur li joġob li l-ħelu li għamil la rostoħ, di mela ma joġobniex. Proset. U għana minna li ma kenniex ħellu bizzejiet fil-parti tal-anniversarju li għamilna tal-Gwardjane. U għas, kien hemm bl-abbundanza, u għad flok kien ħela b'saħjar, nuhu xaħġa. U għana bdejna l-inkweta u li ma tanix ħellu bizzejiet. Kien hemm. Tanti kien hemm li qed ngħidlek, ġib miegħi u qed inqassam il-patrijiet. Bissek tisket għarma. Ejat ngħid, that's good. Fiċċella tiegħek xejn. Tiġi taħbihom fiċċella tiegħek. Bit-fiċċella tiegħek ma jkun hemm lebda traċċa li wreqa ta' ħelu. Għandek tajt lilek is-sema dejlek, mhux bl-enerġija biss, imma b'affarijiet oħra Fred. B'affarijiet oħra wkoll, Iva. U x'inhu ma dawn l-affarijiet li qed issemmi? Illi tinduna bċertu affarijiet illi ma jkunux mamula taħt għajnejk u tinduna bihom xorta waħda. Pero qed innaqqas ta' Iva qed innaqqas. Billi kelli għandek f'dik il-borza qiegħed tnaqqas imma. Min hemm qed tnaqqas? Aħjar nieqfu Fred, u xax donnok illi tridni nieqaf. Ieqaf aħjar.
Iqaf għax ikun jiswa lilek u jiswa lili. Iqaf, ta' Milli kell jum mittifqin. Iqaf bit-dejf daqqa kemm mill-ikel u kemm mill-affarijiet l-oħra biex xiex trid basta ma nisbax leħlek iktar fim. Sewa qed tajt Fred. Għandin iċċaħħat. Kemm seddu fuq il-fragilità. Għajli Fred. X'ngħid? Għajli x'sena qbad nagħmel. Ħaġa waħda ngħidlek biss jien. X'inhi? Żomm quddiem għajnejk. Il-triq li twaslek għal biex aħna ngħaddu għal ħajja eterna u bad fuq kollox il-bib li rridu ngħaddu minnu biex neħdu l-premju huwa dejja. Rajt li kellek tara. Għabdilaw, senjur. Għaw għet ikolli nil-qaħom il-nisinjur fil-ċina imħabbar madhom li għalaw li fl-idrata mħabbar fuħar, ma kienux fuħar li sabu. Alla, signorina Bol Santucci, tħallin il-femek, tinduna li ma qed nagħmel xejn jrid mirtiegħi. Jimporta nuża ftit il-mejda. Iva, mela le. Grazzi. Kompli. Kont qed naħseb li llum forsi inħaffu aktar mid-darba l-oħra. Isma, senjur, din il-bicċa xolli li ma ġewniex dak il-qaddima. Kellhom jiġu ġibel ħarru ma ġew xejn. Ovvjament illum ma ġewx għax jiena kont ordnat li nċempel li mallem tagħhom biex illum il-ħaddiema jieqfu mix-xogħol għal kollox. Braset għalik senjur. Mela allura jent ħallit li kollox ma wiċċija, kollox se jsir, ara ħallit nibda. Signorina, jiena xogħol mhuwiex li npoġġi nies għal frisk. Prova jfimni. Imma allura nervi kif ma ġewniex hawn, se nagħmlu senjur. Ġak, signorina, tagħmel li xogħol aktar diffiċli. Ara, dak il-fuħħar li instab għaw ġewwa d-dar tiegħek, għalina huwa sejba eċċezzjonali. L-aktar u aktar huwa ta' valur, meta wieħed iqis li din is-sejba punika nstabet propju f'din id-dar ġewwa ta' Sliema. Għalina tal-mużew sejba punika hija ta' valur eċċezzjonali, jux. Allura inti tal-mużew. Hekk jogħġbok iva. Għax bil-ewwel del taf li inti soponejt li inti superju. Grazzi ta' rikonoxximent. Jimporta nibdew bi ftit mistoqsijiet? Le, kif jogħġbok sur superju. Mela, qabel xejn tajjeb ngħidlek illi jiena m'iniex awtorizzat li nagħti ċerti dettalji, biex tajjeb tkun taf li jekk din id-dar tinstab li hija ta' valur storiku, allura l-awtoritajiet konċernati jkollhom joffrulek alternattiva oħra fejn tabita. X'nagħmel? Niċċaqlaq minn hawn. Ma għandhom ma niċċaqlaq minn hawn. Taru, indaħqu n-nisbina. U di bieċa xogħol hemm bżonn tispiċċa fimt, żomm qudiem għajnejk li jiena fra bniedem serju fimt. Aj, ma kemm sirt skruplus kull waħda, bil-qat indur miegħek birrota fiha xi ħaġa ħażina. Fiha, da żgur li fiha. L-ewwel nef sturdejt tiddur miegħi. It-tieni qed tgħidli issa kieku kellu jarak xi patri minn tal-kunvent u jmur jgħid il-gwardjana għajdli, għaj, ma l-iktar jek jena patriġinon. Għaliex patriġinon? Għaliex, dak sa' kem jasal il-konvent, tax kem il-verżjoni biddel tal-li kurra. Isma, patriġilom dak li kiteb il-ħajja ta' Santa Svetlana. Dak, u dak jikteb tajjeb taf. U bqa ċerti li sa' kem jasal tax kem jgħid affarijiet u iktar iżejtu bat. U bqa ċerti li ma jmurx jgħidilhom li kont brota sempliċi, ma kellek xi daw x'jgħidu l-scrambler minn dak il-gbar. Uwa, fuqek qed itektek moħħita? U biżdejjed demonju, biżdejjed ġieħ il-patrijiet li għandna ħarħem dax kull waħda. Kollu tortijak, jiena kontrabbejtu laqal, imma inti ħrabt minni. Le, skuża, ma ħrabt xejn. Jiena weġib ta' sejħa. Għandi dritt weġib ta' sejħa għal-vokazzjoni jien. U bat, isma' fuq kollox, għal daw l-affarijiet. Ente ma taċt mill-li tider għamlet bejk il-parti ta' Santa Svetlana. Diġa naf aktar minn nofsa b'għamlet. Mux taf. Għax Għax il-mixja li kellek qabel xorta bqajt tizdeklek ma kettimxi da' xej sura ta' nisa. Tistenna l-ewwel għal arreċta. Mbagħad kont tista' titkellem. U ma m'hemmx ħażin taf meta ddejt li kelma mala l-istoħtoq. Li għamilt li ħassejt fuq il-kuxjenza tiegħi. Għax jien kieku mhux li l kontinti għadek il-parti ta' kieku mhux għax l-laħda kieku l-oħti ġuża kontinti għadek. Ġara! Ejwa, ġara! Ġara! Il-flus! Kif il-flus? Meta il-legra? Ejwa li, ġibba l-istalinkwit kollu jirqaħna propju li inti demonju ta' tortija! Ta' mi fuq tortija ju kol! Bata mu jitħallas il-ħajja ta' rajt li kun sejt kollu! Ma jinxandi xtaqsam! Ejwa, stenna law demonju! Stenni għal ġemija!
Stennini, għabtek mux waħdek. Ejja, stennini, Minni biex qalbi, dal-lej ma stajċ nalqajn maħi. Tassew, kull min tisma kelma waħda, da beħis fel qed jagħmel, mbagħad in-nemus billi iqattak ma jħallix torqod. Le, ma jina mux bil-nemus ma stajċ norqod. X'nemus, int. Ma stajċ nalqajn maħi, mħabba l-ħol ma l-ħlom big. Ija, isma xkull waħda. X'ħlom tajda. Najdlek, bl-ħrajn li kelli bla rajjes ħlom tħol. Ma l-ħolma l-ħlom bik, ħagġa tal-iskandal. Bil-kulur. ħolma internazzjonali. Right, Mela, ħlom Vince li intu għasanna biex intejġu. U biex intejġina, ġil-papa intejġina minna, veru. U bħala xut kena jinkelli l-President tal-Amerika. U xutiek kien il-Prim Ministru tal-Ingilterra. U bħala rigali tawna li tani l-istatwa tal-libertà tal-ċikulata. U għali ġablek il-Big Ben tal-Spanja. Żewġ rigali tassew oriġinali li jawgurawna żwieġ feliċi u ħajja mill-aqwa. Ma tajt Vince, għalix għedha nħolom ekkux? U probabbilment għalix edha tassoċja il-ħelu mal-maħbub tijak, speċi żewġt il-ħelu, lili u lilek ma t-tiġtana. Ma kem taft diskors, iżda qed il-pasti fil-vetrina. Isma, huwa ħok għallek xi ħaġa fuq dak id-dram ta' Santa Svetlana. Maħlix, u għalli li kellu jgħidlek. Issa ma nafx jekk lilek għallekx, naħseb li inti tħu gosta kiena nagħmel il-parti tal-qaddisa. Iva, ma għallek li għalli li inti tixtieq tagħmel dik il-parti tal-qaddisa għallek. Le, ma għallix, issa, kellu jgħidlek li għalli, Jena, waħt. Ara minn Ħara, kont għandik qed insemmik, qed maħija kif għadu ma ġiex? Għandek raġun għax kelli narġammu l-lura fuq qadja monetarja. Isma, ma konċi t-tellifkom ħaġa. U ma kon qed ngħidu xejn partikolari. Isma, għamillu kif kredem miskin ħalli bil-grismen. Grazzi, salameljen, għax jina ħobbu qawwi bħal patripiet. Ritnajt bħal tal-konvert. Mela, rsit, kem toqgħod tagħmel jien għandi qadja, għandi bżonn immur nagħmilha. Tinsiex da, kelmu fuq il-parti tal-ħaddisa. Tinsiex sejra inta Issa per. Qabel tisplodi ġan, smajtax qalet telqitilek dar reċta ma Kem kelli dem, tella li frasi. Ġejna fi problema. Problema li iktar ma tmur iktar tikkomplika ruħa, dan kollu. Oħtoq fi għamet gost, u minni noċa narat tajjar il-nar. Veru. Imma miskin dak taħba diffrejk maħħa. Ejwa veru, għandek raġun. Inti suppostat li minna li joħtoq li joħtoq. Għalt li. Fuq l-affarijiet tal-fekk. Tagħmel il-parti tal-qaddisa. Fakkarni xax għaddi ġismi roda waħda. U jien imsar n-nisbu f'saqajja. Imma l-importanti ju. Irridu naraw kif sejrin insolvu di dal-problema u l-ħollu di kobba li għana ħabċaħħabla li għana. Sibċaħħaġa tersi, ta' ejwa, xena għat min jafkiku il-libsuwa ta' mara, u għanzi mux ta' mara, il-libsuwa ta' raġel. U ta' il-parti tal-imparatur. U ma tarax, fra, aħna mux farsa kolla dak sa' namlu dram, għettifem. Min jaf patripieta? Patripiet? X'patripiet? Għal-Patri Popol. Patri Popol. Għares najdlu Patri Popol, għax kekun najdlu it-teħrasu, dak għadu bħalissa. Xena li kelli tal-platti, u xena l-oħra tal-ċella tas-saqafti għadu qoddim għajnek. Ħol xalek u ġipizzek miskin kuhu kelli mmur najdlu illi uħti trid tagħmel il-parti ta' Santa Svetlana. Emma fra, isma' law, jiena l-importanti hu illi ma jrid ikolli x'naqsam xejn ma l-biċċa xogħol. Jiena bħal Pelatu rrid naħsel idejja Jiena kolli xejn ħalsira mill-bond il-biċċa xogħol imma fejn tidħol oħti impossibbli, jridu Isma', mbagħad wara kollox. L-għazla tal-atturi kella tkun fidejk un il-patrijiet, fidejk l-ewwel wieħed. Jien sempliċement niddereġ id-dram. Għarantu l-ġiel. Kullu ġiel kemm tridu, imma ma tipprovax iżżarżaqa fuq. Ma nżarżaqa xejn, għaliex isbaħ mill-verità m'hemmx. Li Lucy tagħmel il-parti tal-qaddisa sewwa kien suġġerimenti għal. Li għandek raġun, imma tafla raw. Dik ritta ta' milajjen biex irresqila okkazjoni, ħalli tmiss il-kuxjenza tagħha u tibqa' tieqaf minn dik il-ħajja sfrenata li għaddejja bħalissa
Qed tifhimni? Fred! Fred! Mux hawn? Set ħassar li demmi. Skużani, titsibtek Fredu, mux għawqijat. Le, mux għawrijat. Timsa xma importax, nista' ngħidlilek mhux affarijiet dwartiet. Qed tisma' isni ħsejjes ta' tgerrin fl-armarju. Tafx qed naħseb Piet. Daħalli xi ġurdien. Ġurdien? Mela. Raset, daċħej ta' deserta ġibtja waqt li kell. Fredu mux għaw. Jolli. Iġifiri, jien minix Fredu, taf jew ma tafx, jien minix Fredu. Int Patri Piet, qed tiġi hawn biex tiekol bil-moħbi tal-gwardjan. La sissa ma kiex fek ħadd. Piet. Dit għaddejda ġibur. Darikad diaboliku najdlu. Naħseb fimtni bizzejiet, mit-tolli għatlek. Bis-les li nala għajnejja, Piet, u fum minn zommu sik. Jek taqdili fil-pjaċir li għatlek. Smajtek u vimtek hija ġilur. Kompli. Seta, tiġi t-tigri t-twila fl-armarju. Niġi. Niġi l-għandek qed jonfoħlok minn poppa. U mit-terra se nwensek ukoll, u x'ta? Pjaċir żgħir, Piet, pjaċir żgħir, ejja. La sitt li l-ek Fredu. Milli pjaċir ejja. Importa tgħaddi qabli, Piet. Qed jogħġbok, Piet. Imxi ġilur. Ma laj, ma laj.